Analiżi tat-Times of Malta sfilat kif skont l-investigaturi, l-ex Chief of Staff Keith Kembru u l-ex Ministru Laburista Konrad Mizzi kellhom ir-rwol attiv fil-pjan biex jiġġeneraw profitti moħbija ta' 7.5 miljun euro minn ftehim dwar il-wind farms. Huma kienu ppjanaw li jirċievu fondi illeċiti minn ftehim permezz ta' strutturi ta' ħasil ta' flus li qabel kienu segreti fil-Panama. Skont it-Times dawn il-profitti ġew ġenerati permezz ta' żieda fittizja fil-prezz li ħallset lil Malta biex takkwista l-wind farms f'Montenegro fl-2015. Dan il-ftehim ilu ħafna taħt skrutinju minħabba irregolaritajiet finanzjarji serji, nuqqas ta' due diligence u suspett ta' korruzzjoni li jinvolvi uffiċjali tal-Gvern Laburista. Issa esperti finanzjarji qed jgħidu li x'Kembru u Mizzi kellhom sem attiv li ppjanaru l-implementazzjoni tal-proċess. Dan għamluh flimkien maċ-ċittadin Ċiniż Cheng Chen. L-involviment ta' Chen fil-ftehim huwa sinifikanti minħabba l-konnessjonijiet tiegħu mal-kumpanija MacBridge li kienet issemmit flimkien ma' 17 Black ta' Jürgen Fenech, female ta' Nexia BT, li kien jiddeskrivi l-pjan biex il-kumpaniji ta' Kembru u Mizzi fil-Panama jirċievu ma' 2 miljuni fis-sena.